Il-pulizija qed iżżomm taħt arrest lil rumen ta' 30 sena li t-tnejn filgħaxija ġie arrestat fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan wara li l-ħadd saraq ammont ta' flus kontanti kif ukoll numru ta' ċekkijiet minn ħanut fi triq George Borz Olivier f'San Ġiljan. Min sħariġ li sar mill-pulizija jirriżulta li r-raġel kien jaħdem fl-istess ħanut. Minn aktar investigazzjonijiet il-pulizija rriżultala li l-persuna msemmija kienet se taħrab minn Malta permezz ta' titjira lejn ir-Rumanija. Għaldaqstant il-Maġistrat tal-Assa Claire Staffrace Zammi ġiet infurmata u ħarġet mandat ta' arrest li ġie eżekwit ftit qabel telaq minn Malta. Mal-arrest il-pulizija għamlet tfittxija fuq ir-raġel li nstab fil-possess ta' ammont ta' droga, kokaina u ecstasy u għattieħed fil-lokab tal-pulizija fil-kwartieri ġenerali tal-Furjana għal aktar investigazzjonijiet. Huwa mistenni jitressaq il-qorti fis-sigħat li ġejjin. Investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett.